Nselmilkom. Iltqajna biex nagħtu rendikont dwar il-COVID, is-sitwazzjoni li għandna bħalissa. Mill-każijiet li rajna l-bieraħ kellna 32 każ, rajna li kellna diversi każijiet li biċċiet minnhom ukoll kienu kuntatti ta' nies oħrajn ta' każijiet li diġà konna qegħdin naraw. U dawn it-32 cases ħarġu minn dawn il-testijiet li għamilna ta' 2109 swab tests. U allura totali sa issa għamilna 184,354 tests. Bekk it-total ta' każijiet attivi huwa ta' 624 u aħna wkoll illum kellna 65 recoveries. U allura total ta' recoveries huwa ta' 1186. U bħala mwiet bqajna b'10 każijiet. Il-każijiet li għandna bħalissa fl-isptarijiet tagħna huwa sitwazzjoni fejn għandna 5 każijiet li qegħdin fl-Infectious Diseases Unit f'Mater Dei, għandna 3 pazjenti li qegħdin fl-ITU u għandna 14 il-pazjent li qegħdin f'Boffa u 14 il-pazjent ieħor li qiegħed St. Thomas Hospital. U f'Mount Carmel Hospital, ftakru li kien hemm numru ta' każijiet hemmhekk għandna total ta' 22 pazjent. Palma konna qegħdin naraw il-każijiet tal-COVID sa minn bidu bdejna b'din il-pandemija bdew jiżdiedu, mbagħad wasalna f'sitwazzjoni fejn aħna kellna 8 ijiem propju li ma kellna l-ebda każijiet, però mbagħad bdejna naraw li l-każijiet bdew jiżdiedu u issa qegħdin naraw li s-sitwazzjoni qiegħda li wara dan il-pik ieħor li kellna f'din il-fażi ta' din il-pandemija issa in-numru ta' każijiet ta' kull ġurnata qiegħed ikun bejn 30 u 40 każ. U allura qegħdin naraw ukoll dawn huma l-każijiet ġodda li qed ikollna sa mill-bidunet fejn qegħdin naraw sitwazzjoni li qiegħda tvarja minn ġurnata l-oħra. Nfakkarkom li n-numri ta' każijiet tagħna huma numri li huma pjuttost żgħar u allura ikun hemm varjazzjoni, però jekk tħares lejn it-trend line qegħdin naraw li bil-mod il-mod kif tlajna l fuq ukoll issa qegħdin bil-mod il-mod ikollna każijiet li qiegħda tistabbilizza wkoll. U anka jekk tħares naqra lejn dak li jgħidulu 7-day moving average, ġifieri aħna nħarsu lejn is-7 ijiem ta' qabel, qegħdin naraw li bil-mod il-mod bdejna tilajn il fuq, però issa qegħdin naraw is-sitwazzjoni fejn bil-mod ukoll bdejna niżlin jekk inti tkun qed tħares lejn is-sitwazzjoni dejjem imqabbla ma' x'kien qed jiġri ġimgħa qabel. Dan huwa importanti ħafna għalina li aħna nkunu qegħdin insegwu anka dan l-indikatur għaliex hemmhekk ikun qed jindika wkoll kif ikunu qegħdin jaħdmu dawk il-miżuri li aħna nkunu daħħalna. Infakkarkom li aħna dan l-aħħar ġimgħat rġejna żidna iktar miżuri u allura aħna nkunu qegħdin nagħtu dak iċ-ċans biex inti l-miżuri jibdew jaħdmu ħalli inti hekk tkun tista' tara effettivament kemm propju jkunu ħadmu dawn il-miżuri. U din hija importanti li qegħdin naraw qudiemna importanti ħafna li aħna propju nkun qegħdin naraw x'tip ta' każijiet għandna, ikollna każijiet li huma sporadiċi li inti jkollok każijiet li meta ma tkunx tista' ssib eżatt meta u fejn kienu ġejjin. Però mbagħad issib numru ta' każijiet oħra li tkun tista' tibda taqgħod ma' każijiet oħra dawk li ngħidulhom clusters. Infatti, kellna diversi każijiet li aħna rajna li kienu family clusters li kienu każijiet kemm minnhom ġodda manka minn dawk il-każijiet li aħna meta nkunu qegħdin nagħmlu l-contact tracing tagħna aħna nkunu qegħdin isibuhom pożittivi meta nittestjawhom, allura hemmhekk tibda taqgħod il-clusters. U meta tqabbel naqra x'qed jiġri f'din l-aħħar ġimgħa bħalma hawnhekk f'din l-istampa, l-orange huma dawk li kellna fil-ġranet ta' qabel u dawk il-boċċ il-blu huma dak li ġara f'dan l-aħħar ġimgħa. Fejn qegħdin naraw ċar ħafna li meta nħarsu lejn il-family clusters, dak każijiet tal-familja nies li jiġu minn xulxin, hemmhekk qegħdin naraw li f'dan l-aħħar ġimgħa aħna kellna 60 persuna li huwa pożittiv li jkun qed jirrelata ma' dawn il-family clusters. Barra minn hekk ukoll qegħdin naraw qed ikun dawk il-gatherings fejn kellna 19 persuna pożittiva oħra li kienu relatati ma' gatherings fejn inti jkollok nies li ħafna drabi jafu l xulxin u jiltaqgħu ma' xulxin u hemmhekk kienu qegħdin jingħaqdu f'dawn il-clusters. Qegħdin naraw ukoll il-fenomenu fejn qegħdin naraw li anke fuq il-post tax-xogħol
din ikollna każijiet li qegħdin ikunu relatati. Jiġifieri jkollok persuna li jkun ġej mill-komunità, dawn nafu li għandna n-nies fuq il-post tax-xogħol, u hemmhekk allura mbagħad meta aħna naraw min kienu l-kuntatti qrib ta' dik il-persuna u nittestjawhom tibda ssib persuni oħrajn ukoll li huma pożittivi. U għalhekk hawnhekk qegħdin nagħmlu l-enfasi anke fuq il-post tax-xogħol kemm huwa importanti li aħna nużaw il-mezzi ta' mitigazzjoni fuq il-post tax-xogħol biex aħna dejjem nevitaw li ikun hemm trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol. U fost dawn għandek li l-persuni dawk li jaħdmu ġewwa speċjalment f'uffiċini, importanti li anka ikollok id-desks li jkunu il-bot minn xulxin, anka l-użu tal-maskri huwa importanti ħafna, speċjalment meta inti għandek nies li jkunu qegħdin jitħaltu ma' xulxin. U kemm jista' jkun fuq il-postijiet tax-xogħol inti dejjem iżżomm ma' dawk in-nies li s-soltu inti tkun magħhom u tevita kuntatt bla bżonn anka ma' persuni oħrajn. Anka l-mezzi ta' prevenzjoni tal-ħasil tal-idejn, l-użu tas sanitizer fuq il-postijiet tax-xogħol huwa importanti ħafna għaliex dawn huma l-għodda li għandna f'idejna biex aħna nkun nistgħu nipprevenu u nżommu ruħna sejf. Il-każijiet attivi tal-COVID-19 infakkarkom li meta aħna jkollna każ li huwa pożittiv, hemmhekk aħna nagħtuh dak il-kura li għandu bżonn imma nibqgħu nsegwuh ukoll ħalli naraw meta dan ikun fih. U bħala proċedura aħna persuna li jkun ħareġ pożittiv nittestjawh wara 14 ġurnata u la darba hemmhekk joħroġ ir-riżultat li huwa negattiv dak ikun dikjarat li hu kien fih. Ġala darba ikun ilu 3 ijiem milli jkunu waqfu s-sintomi. Allura bħalma qegħdin taraw l-istampa li għandna aħna dejjem tirrifletti jisu bajt wieħor x'kien qed jiġri dak il-ġimagħtejn ta' qabel. Ġifieri ikollna sitwazzjoni fejn il-ġimagħtejn ta' qabel kellna numru ta' każijiet pożittivi, tkun qed tistenna li inti bejn wieħor ġimagħtejn wara ikollok iktar nies li jkunu recovered għaliex hemmhekk inkunu għamilnielhom it-test. Importanti ħafna li aħna mid-data li jkollna nkunu qegħdin inħarsu wkoll lejn is-sitwazzjoni ta' speċjalment l-età tal-persuni. U dak li konna qegħdin naraw fil-bidu qiegħed hawnhekk fejn inti tara li l-maġġor parti tal-cases li qed ikollna huma l-iktar fl-età bejn 35 u 44 u għalhekk hija f'dik l-età li hija iktar medja. U jekk inqabblu x'qed jiġri dal-aħħar ġimgħa imqabbel mal-ġimgħa ta' qabel ħalli aħna nkunu attenti propju għal min huma dawk il-każijiet l-iktar li qegħdin jiġu affettwati qegħdin naraw li jekk tqabbel dawk l-etajiet ta' persuni fil-ġimgħat ta' qabel ma' dawk l-etajiet tal-persuni li qed ikollna f'dan l-aħħar ġimgħa xorta qegħdin naraw li f'ċertu etajiet qed ikollna żieda f'dawn il-persuni ta' età iktar avvanzata. U għawek allura rridu noħorġu dak l-appell tagħna li rridu dejjem nipproteġu lin-nies li huma iktar anzjani għaliex huma għandhom iktar riskju ta' komplikazzjonijiet, dejjem allura huma għandhom jażlu fejn huma jkunu qegħdin imorru. Anka jekk inti trid toħroġ biex inti tagħmel pereżempju attività fiżika, dejjem issib postijiet fejn inti ma jkunx hemm ħafna nies u anka ħinijiet fejn ma ssibx ħafna nies ħalli tnaqqas ir-riskju tiegħek. U anka meta nħarsu lejn l-average age tal-każijiet li qed ikollna l-ġodda f'dan l-aħħar ġimgħat qegħdin naraw li l-average age issa qiegħda wkoll tiżdied u bħalissa l-average age hija ta' 40 sena. Aħna qegħdin inkomplu nsaħħu kemm nistgħu l-istrateġija tagħna billi insibuhom il-każijiet, ġifieri qed infittxu l-każijiet kemm minn dawk in-nies li huma għandhom is-sintomi imma wkoll għalmet dawk in-nies li kellhom kuntatt ma' persuni oħrajn li huma pożittivi ħalli aħna nkunu nafu eżatti s-sitwazzjoni x'qiegħda tiġri u anka allura dan kellna bżonn li aħna dejjem inżidu iktar il-faċilitajiet tagħna tal-ittestjar. U bħalma konna rajna aħna żidna żewġ hubs oħrajn biex aħna nkun nistgħu propju nagħmlu iktar testijiet ħalli nilħqu iktar in-nies ukoll. Il-miżuri li ħadna jidher li diġà qed ikun hemm impatt bihom, rridu noqogħdu attenti li nkomplu segwu s-sitwazzjoni fil-qrib. Importanti li kulħadd isegwi dawn il-miżuri biex aħna nkun nistgħu nikomplu nikkontrollaw il-COVID li għandna f'Malta. U bħalma tiftakru aħna daħħalna diversi miżuri li huma jirrelataw ma' social distancing. U allura inti għandek events li huma kbar ma jistgħux isiru u fejn ħajkun hemm xi event li jsir
Irrid ikun massimu gruppi ta' jekk jsir ġewwa ta' 100 persuna u barra ta' 300 persuna, però f'dawk l-events fejn ħajkun hemm iktar minn 100 persuna, importanti li jsir dak ir-risk assessment u jingħadda lil Malta Tourism Authority biex hemmhekk naraw li hemmhekk ikunu ħadu dawk il-miżuri ta' mitigazzjoni biex jitnaqqas ir-riskju. U fejn ikunu sitwazzjonijiet fejn ikun hemm riskju għoli da ma jingħatawx permess biex isiru. Propju wkoll aħna rajna li issa bħalma rajtu mill-clusters ukoll mhux qed ikollna dak iż-żieda fil-clusters li kienu qed jirrelataw ma' dawn l-events għaliex hemmhekk qegħdin naraw li qed tikkontrolla f'din is-sitwazzjoni. Però xorta rridu nqogħdu attenti biex propju dawn l-events meta jsiru jkunu kontrollati. Xi ħaġa li ħad tidħol propju mill-lum hija li ma jistgħux isiru iktar events bin-nies bil-wifqa. Jiġifieri jekk inti ħajkollok pereżempju tieġ millum hemmhekk it-tieġ irid isir bil-fors bin-nies bil-qiegħda. Din għamilnija għaliex aħna nafu li meta inti jkollok in-nies bil-wifqa ħajkunu qegħdin jitħalltu iktar ma' xulxin u allura importanti li aħna nkunu qegħdin naraw x'mezzi nistgħu nagħmlu biex tkun tista' timmitiga propju dan il-firxa ta' dan il-virus. Il-maskri jibqgħu għodda importanti ħafna fil-ġlieda tagħna kontra dan il-virus. Infatti l-aqda dinija tas-saħħa qiegħda tkompli s-saħħa ukoll l-użu tal-maskri, anka propju din il-ġimma ħarġet ukoll pariri biex anka meta la darba jiftħu l-iskejjel anka fl-iskejjel sekondarji fit-tfal fuq 11 sena wkoll jintlibsu iktar il-maskri għaliex nafu li hemmhekk inti tista' tnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni minn persuna għall-oħra. U nfakkarkom li f'Malta hemm dawn il-postijiet tax-xogħol, trasport pubbliku, fil-Gozo Ferry u Terminal, fl-aeroport tagħna, fis-Sea Terminal, u anke meta persuni jidħlu f'postijiet pubbliċi ġewwa, dawn importanti li jridu jintlibsu l-maskli għax huma obbligatorji permezz tal-liġi. U nerġa' nfakkar li aħna wkoll barra dawn il-postijiet, rakkomandazzjoni b'saħħitha tagħna hija li jibqgħu jintużaw il-maskri anke f'postijiet fejn inti ħatkun qed tiltaqa' ma' nies oħrajn anke barra triq u speċjalment fejn ħajkun diffiċli biex inti tagħmel is-social distancing. Miżura ħala daħħalna hija waqt li qed nikkontrollaw x'qed jiġri f'Malta, rridu noqogħdu attenti wkoll x'qed jiġi minn barra minn Malta u allura aħna għamilna assessment ta' x'inhi s-sitwazzjoni ta' epidemioloġija f'pajjiżi oħrajn li bbażajnija fuq kemm ikun hemm ukoll każijiet li huma pożittivi imma wkoll ħadna konsiderazzjoni wkoll kemm pajjiż qiegħed jagħmel it-testjar ukoll. U minn dan l-assessment aħna qegħdin noħorġu dik il-lista ta' Amber Countries kull sena, kull ġimgħa. Niftakru li sa mill-propju l-ġimgħa l-oħra aħna bdejna bil-Bulgarija, Rumanija u Spanja, fejn inti kellek propju Spanja jirrelata ma' Barcellona, Girona u Madrid. U mill-assessment tagħna propju rajna wkoll li issa bżonn tiżdied ukoll iċ-Czech Republic u Tunezija. Allura minn nofs il-lejl tal-lejla persuni li ġejjin minn dawn il-pajjiżi kollha iridu jippreżentaw PCR test li huwa negattiv għal COVID. Dawk in-nies li ma jkollhomx dan il-PCR test jistgħu jiġu soġġetti wkoll għall ittestjar fl-ajruport tagħna jew inkella fejn ikun hemm bżonn anke kwarantina. Infatti aħna fl-ajruport tagħna għamilna setup li beda jaħdem propju minn nhar is-Sibt minn meta ġiet into effect il-liġi fejn l-testjar qiegħed isir propju fil-airport innifsu fejn persuni at random minn kull flight ikun jekk ma jkollhomx il-test magħhom ikunu qegħdin jiġu ttestjati. U hemmhekk sal-ġurnata llum għamilna 99 random tests fuq persuni li ġejjin minn dawn il-pajjiżi li semmejt u minn hemmhekk ħriġna diġà 3 persuni li kienu pożittivi. Ġifi dawn 3 persuni diġà evitajna li setgħu laħqu daħlu fil-komunità tagħna u hemmhekk setgħu wkoll bdew iferxuha fil-komunità. Allura qegħdin naraw li din il-miżura wkoll qiegħda tħalli l-effett tagħha. Nfakkarkom fil-prinċipji bażiċi li dejjem nisħu fuqhom li huma ta' social distancing
U il-prinċipju bażiku tal-maskra, il-hand hygiene, kemm huwa importanti naħslu jdejna bis-sapun u bl-ilma u fejn ma nistgħux nużaw is-sanitizer, u dejjem nerġgħu nisqu il-vulnerabbli kemm huwa importanti li tipproteġu lilkom infuskom li intkom ikollkom il-qadijiet li għandkom bżonn, però dejjem għażlu postijiet li huma iktar safe. U l-appell jibqem. F'sitwazzjonijiet kollha rridu naqbdu dawk in-nies li għandhom is-sintomi. Jekk għandek is-sintomi, ħaġa importanti toħroġ, tmur għax-xogħol, toħroġ mid-dar, importanti li jekk għandek is-sintomi ċempel il-111 u aħna nkun nistgħu nirranġawlkom għal swab test. Tajjeb ngħidu li fi żmien 24 hours qegħdin nkun nistgħu nagħtu appuntament lin-nies li għandhom l-swab test u speċjalment jekk għandek is-sintomi sakemm joħroġ ir-riżultat importanti li ma toħroġ. Anke mbagħad jekk inti għandek is-sintomi u r-riżultat ħareġ negattiv, xorta importanti li inti toqgħod id-dar għaliex jista' jkun ukoll li inti kollok anke viruses oħrajn u allura ma rridux inferxu dawn it-tip ta' viruses. Importanti li aħna nieħdu ħsieb tagħna infusna f'din is-sitwazzjoni biex aħna nkun nistgħu nżommu l-luħna safe. Good afternoon. We are giving this medical bulletin update of every week, whereby the situation in Malta is a situation whereby we had a number of cases again. However, now we're having about 30 to 40 cases every day. And from the 2,109 swab tests done yesterday, we had 32 positive cases. And we had 65 persons who have recovered, so the total number of recoveries now is 1,186. So this leaves us with 624 active cases. It's important that we are monitoring the situation and also instilling the mitigation measures, which are very important, and we appeal to everyone to adhere to the measures with regards to social distancing, which are very important. As from today, another legislation will come into effect whereby any events cannot have people who are standing up. So all events which still follow the rules that we had already put in place before can only be in sit-down style. This is important because we know that when we have people who are standing up, it's more easy to mingle with each other, and hence there is a risk of spread to other people. And I remind you again of the use of masks, whereby certain areas are important to be worn, especially there are areas where they are mandatory, but we recommend everyone to wear masks at all times, especially when you are outside and you are meeting other people. And the measures for hand hygiene and use of hand sanitizers is very important as well, so that we can prevent the spread to other people. So I appeal to you, if you have any symptoms, please call our helpline. We will be able to help you and do you a test for COVID-19 where it is required, and we will follow you up. Thank you and stay safe. Nadu għal-mistoqsijiet. Xtaqt nistaqsik, fejn tinsab Malta fir-ranking ta' testijiet għal COVID-19? Dan huwa punt importanti ħafna li meta nħarsu lejn is-sitwazzjoni globali u anke meta tħares lejn is-sitwazzjoni Ewropea, aħna qegħdin naraw li l-ECDC, l-Aġenzija Ewropea, tkun qed tagħti l-każijiet kif ikunu f'diversi modi, ġifier tħares lejn dak il-monitoraġġ tan-numru ta' każijiet skont il-popolazzjoni. Imma mbagħad ukoll toħroġ indikaturi li huma tajbin ħafna li tħares kemm il-pajjiżi jkunu qegħdin isibu każijiet pożittivi skont kemm ikunu qegħdin jagħmlu proprju testijiet. Infatti jekk tħares naqra lejn il-positivity rate li qed tippubblika l-ECDC, jekk tħares lejn l-iktar pajjiż li għandu rata li hija għolja li hija Spanja, il-positivity rate hija ta' 7.8. Jiġifieri hemmhekk huwa rata li hija għolja ħafna. Jekk tħares lejn Malta, il-positivity rate tagħna hija ta' 1.78. U f'dan ir-ranking mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li l-ECDC tagħmel monitoraġġ tagħhom, aħna bħala positivity rate qegħdin il-12th country jekk tibda l-ewwel wieħed l-iktar għoli huwa Spanja.
Allura dan huwa xi ħaġa li hija importanti ħafna u anke aħna meta nkunu qegħdin nagħmlu classification tal-Amber countries nimxu fuq dan l-indikatur li propju jkun qed jindika kemm inti għandek każi li huma pożittivi skont ma tkun qed tagħmel it-testijiet. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija tappella biex ikun hemm miżuri restrittivi. Fosthom li jsir swab test għal kulħadd, inkluż il-Malti minn kwalunkwe destinazzjoni. Temmen li dan għandu jsir? Għalissa aħna għandna sitwazzjoni bħalma qegħdin naraw li hija sitwazzjoni li rridu dejjem intejbuha. Rridu dejjem intejbuha bil-miżuri li qegħdin nieħdu u bħalissa qegħdin naraw sitwazzjoni li l-miżuri li daħħalna propju f'dan l-aħħar ġimgħat u anke għandna miżura oħra li bdiet propju llum, hemmhekk aħna bdejna naraw diġà ftit differenza. Irridu nkomplu naħdmu flimkien biex inkomplu naqsu din is-sitwazzjoni u kwalinkwa miżura li tista' ssir qegħdin naraw biex nevalwawha kemm hi tista' tagħti frott billi tkun tista' tnaqqas iktar każijiet. U allura aħna ma tkun qed tiskludi xejn u dejjem tagħmel monitoraġġ tas-sitwazzjoni u anke x'miżuri tista' tdaħħal biex dejjem tikkontrolla s-sitwazzjoni. Our questions are, has anyone in Malta contracted COVID-19 twice? And also, can we have a bit of an update on the migrants? How many have recovered? How many active cases there are? Are there any serious cases? Thank you. Mela, sa issa mill-informazzjoni li għandna ma kienx persuni li kien ġi pożittiv u mbagħad fi għadda ħafna żmien u mbagħad reġa' ħareġ pożittiv bħala new case. Infatti, anka jekk tħares barra minn Malta wkoll mill-letteratura wkoll qegħdin jaraw li l-maġġor parti tal-każijiet, maġġor parti tagħhom ma jerġa' jkollhom a new type of infection. Kien hemm xi ftit rapporti ta' xi każijiet, però dawn qegħdin ukoll jaraw x'kienet is-sitwazzjoni jekk propju kienx il-virus li kien baqa' fuqu u mbagħad reġa' ħareġ pożittiv jew inkella kienx a new reinfection. Mill-każijiet tal-immigranti aħna għandna l-aħħar dajsa li daħlet propju hemmhekk konna sibna żewġ każijiet li huma pożittivi, allura dawk il-persuni kollha li daħlu bid-dajsa hemmhekk dawk kollha għadhom f'kwarantina u qatt irid jgħaddi iktar ħin biex aħna nkun nistgħu nerġgħu propju nittestjawhom. U mbagħad aħna qegħdin naraw ukoll li għad baqalna wkoll xi immigranti oħrajn li meta ttestjajnihom minn ta' dajjes qabel kien għadhom pożittivi u allura aħna nibqgħu insegwhom biex naraw meta ikun wasal iż-żmien biex nkun nistgħu nagħmluhom it-test ħalli aħna mbagħad minn hemmhekk jekk tara li għamel it-test wara ġimmatejn li huma kienu pożittivi nkun nistgħu mbagħad nindaħluhom ukoll fir-recovery. Nsellmek Professur Gawci, bin-numri ta' bħalissa, inti tiftaħhom l-iskejjel u kemm jinkwetak li għandna numri kbar ta' każi sporadiċi. X'il-kundizzjoni ta' nies fl-ITU forsi kemm il-R factor u l-aħħar mistoqsija fuq l-isport. Fl-isport jekk persuna jkun pożittiv, il-kumplament tat-tim jagħmel 15 kwarantina. L-estilli kif għamlu gvernijiet oħra tagħmlu eċċezzjoni għall-isport b'miżuri speċjali biex l-isport ikun jista' jibqa' jintlab. Grazzi ħafna. Fuq l-iskejjel importanti ħafna li għandna bżonnhom. Tajjeb, għandna bżonn li tfal li jerġgħu jibdew l-iskola bħalma dejjem għedna u inti hemmhekk titħares lejn aspetti differenti. L-ewwel nett irridu naħdmu flimkien biex din ir-rata li għandna bħalissa bħalma diġà bdejna naqsuha bil-mod il-mod irridu nkomplu naqsuha. Iżjed ma jirnexxilna naqsu din ir-rata ħajkun ta' benefiċċju għal kulħadd u anke ta' benefiċċju anke għall-iskejjel. Fl-iskejjel irridu niftakru li inti għandek il-miżuri wkoll li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet ukoll ma' l-Ministeru tal-Edukazzjoni ħalli aħna nkun nistgħu intuhom dak il-linji gwida ta' fuq xiex huma għandhom jibbażaw l-implementazzjoni tagħhom li huma prinċipji bażiċi li dejjem semmejnihom aħna fejn inti għandek social distancing li tfal kemm jista' jkunu dejjem flimkien, grupp flimkien ħalli huma ma jkunx qegħdin jesponu lil gruppi oħrajn u anka prinċipji bażiċi ta' iġene li anka hemmhekk hija importanti fost it-tfal. Mill-informazzjoni li tagħtu ukoll l-Aqda Dinjija tas-Saħħa sa issa qegħdin naraw li miftit esperjenza li hemm fl-iskejjel ma jkunx hemm daqshekk trasmissjoni bejn it-tfal. Però bħalmet l-esperjenza fuq l-iskejjel għadha żgħira għaliex ħafna mit-tfal ma kinux qegħdin jattendu u allura rridu nkomplu nsegwu wkoll x'qiegħed jiġri.
Tajb ukoll ngħidu li propju nhar it-tnejn il-Ministri responsabbli għas-saħħa u dawk responsabbli għall-edukazzjoni wkoll ħajkunu qegħdin ukoll konsultazzjoni mal-Għaqda Dinja tas-Saħħa u allura hemmhekk nkun jistgħu jagħtuna iktar informazzjoni u anke linji gwida biex aħna dejjem nkun nistgħu niggwidaw l-aħjar mod li l-iskejjel ikunu qegħdin propju jaħdmu. Fuq is-sitwazzjoni fl-ITU bħalma rajtu għandna 3 persuni li kollha huma qegħdin fuq l-għajnuna permezz tal-ventilator, dan ikun qed jagħtuhom il-high flow oxygen, u għandna persuna waħda li hija kritika u 2 persuni oħrajn li huma stabbli. Fuq l-isport, bħalma qegħdin taraw bħalissa għaddej il-logħob ukoll u allura aħna wkoll hemmhekk il-Football Association ukoll tawna wkoll dak li huma ħadmu fuq bħala linji gwida ta' kif l-aħjar ikun jista' jintlab il-logħba u Malta u bħalissa aħna qegħdin navalwaw dan il-proposti min-naħa tagħhom dejjem aħna nibbażawhom ukoll fuq prinċipji bażiċi u anka skont il-pariri li ttina l-ECDC. Hi, Prof. Gauci, Amy Borch minn Newsbook. Żewġ mistoqsijiet l ma nafx jekk diġà għamilt referenza għalija fil-każ kjarifikazzjoni. Il-medja ta' ġranet li ħadu pazjenti f'Malta biex fiqu x'inhi. U dal-għoddu l-Assoċjazzjoni Medika Maltija ħarġet qarrija tajt li talbet lilek sabiex jidħlu fis-seħħ aktar miżuri. Issa nafu li biex jidħlu aktar miżuri ovvjament ikun hemm konsultazzjoni mal-Ministru tas-Saħħa, mal-Prim Ministru dak kollha involuti. Qegħdin tikkonsidraw aktar
Do you test all those without a certificate? And if so, why are you calling it random testing? Do you also test those who have presented a negative swab test? Thank you. il-riżultat għandu. Hello, Professor Gawci, mela, kif issa xar ieħor it-tfal jerġgħu lura l-iskola? It-trasport ta' tfal għall-iskejjel, x'miżuri ser jittieħdu hekk kif dan huwa post fejn it-tfal jitħaltu flimkien? U f'ħafna skejjel fl-Ewropa it-tfal se jkollhom jilbsu l-maskra, din ser tkun l-istess sitwazzjoni f'pajjiżna. X'inhi s-sitwazzjoni tal-COVID f'Għawdex u jekk minn barra fid-dar tal-anzjani tan-Naxxar hemm każijiet oħra fid-djar tal-anzjani oħrajn? Bażikament, meta nitkellmu fuq it-trasport, huwa importanti ħafna li fit-trasport inti dejjem iżżomm dawk il-bubbles. Huwa prinċipju importanti ħafna meta aħna qegħdin nitkellmu fuq l-iskejjel, bħalma għamilna propju wkoll fi-child care centers, kemm għamilna wkoll propju fil-summer schools li dejjem żammejna l-bubbles. Iżjed ma' tfal ikunu qegħdin f'gruppi li huma dejjem ma' xulxin, iżjed ma' l-gruppi jkunu żgħar, iżjed ma jitħaltux, iżjed għandek ċans li inti jista' jkollok persuna li jista' jgħaddija lil ħadd ieħor. U l-istess prinċipju jkun qed japplika wkoll fuq it-trasport. Fuq il-maskri wkoll hemm l-użu tal-maskri fl-iskejjel fejn inti għandek l-edukatur u l-istaff li jilbsu l-maskri, però wkoll it-tfal iż-żgħar niftakru li żgħar taħt 3 snin ma jilbsux il-maskri, tajjeb, imma it-tfal l-oħra waqt li jkunu fil-klassi sa issa ir-rekomandazzjoni hija li ma jintlibsux waqt fil-klassi. Imma jkun ma ħirġin fil-kurutur, sejrin it-toilet, jew kella ħirġin postijiet ieħor fejn jistgħu jiltaqgħu jew ma' tfal oħra jew edukaturi oħrajn, hemmhekk iridu jintlibsu l-maskri. U anke skont ma ħarġet ir-rekomandazzjoni l-Aqda Dinja tas-Saħħa tfal il fuq 11-il sena għandhom jilbsu l-maskri il-ħin kollu. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtu wkoll dan il-bulletin mediku. Importanti li aħna fis-sitwazzjoni li qegħdin dejjem nkunu nżommu l-kawtela. Qegħdin naraw numri li huma inqas milli kellna xi ftit ġimgħat oħra, però dan ma jfissirx li aħna għandna nitilqu u ngħidu qegħdin nerġgħu naqsu mela nistgħu nerġgħu nirrilaxxaw. Importanti li qegħdin naslu bil-mod li qed ikollna numri ta' 30. Numri ta' 40 u mhux numri ta' 70, propju għaliex aħna daħalna l-miżuri ta' mitigazzjoni, għaliex intom għattu attenti wkoll bil-miżuri tal-użu tal-maskri, social distancing, u allura nħeġġixkom biex nibqgħu insegwu dawn il-pariri u nibqgħu wkoll insegwu il-mezzi ta' mitigazzjoni. Grazzi.